F'Malta l-Karnival jidher li wasal fil-bidu tas-seklu 14 għalkemm kienu l-kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan li żidu l-element ta' spettaklu lil dawn iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali. Tradizzjoni daqstant antika li tibqa' żomm ħajja fil-Karnival ta' kull sena. Minkejja li l-Karnival ta' din is-sena se jkollu l-innovazzjoni tiegħu, xorta waħda se jqanqal in-nostalġija tal-passat. Għall-ewwel darba f'40 sena il-Karnival ser isir fi Pjazza San Giorgio u l-qalba tal-kapitali se terġa' tħabbad biċ-ċelebrazzjonijiet. Bejn l-1972 u l-2010 l-qofol tal-attivitajiet kienu jsiru fi Pjazza Helsien, iżda dan ma baqax isir meta nbeda l-proġett tal-Parlament il-ġdid fl-2011. Is-sena ta' wara l-Karnival sar mal-Funtana qrib id-daħla tal-Belt fil-waqt li għal dawn l-aħħar sentejn kien ser il-fosos tal-Furjana. Ovvjament il-Karnival ta' Malta ħaxejra differenti, kif aċċenna l-Onorevole Herri era sar istrutturar ukoll fil-Kumitat u sandu wkoll Artistic Director tal-Karnival u bdejna naħdmu mill-ewwel biex inġibu l-Karnival lura ġewwa l-Belt. Bħalma kulħadd jaf issa l-Karnival ħajsir ġewwa Pjazza San Giorgio inna mxen inali 40 sena, ġifieri aħħalli sar hawnhekk 40 sena. Alloka iktar fondi biex il-Karnival jieħu iktar saħħa u iktar investu fil-Karnival fej pereżempju wkoll dis-sena minna ġiġ ġemellaġġi mal-Karnival ta' Notting Hill illi ġejjin hawn Malta u mal-Karnival ta' Viareggio li delegazzjoni Maltija sejra hemmhekk ukoll. Ir-ritorn tas-satira wkoll hija novità li l-eruq tagħha jeħduna lura fi żmien. Il-parati tal-Karnival fi żmien l-Ingliżi, partikolarment fis-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20, kienu magħrufin għat-temi satiriċi tagħhom u ħafna mill-karrijiet kienu ddiżinjati biex jgħaddu żmien bil-figuri popolari jew b'avvenimenti marbutin ma' deċiżjonijiet tal-gvern tal-ġurnata. Fl-20nijiet u 30nijiet il-karikaturi ta' figuri politiċi sigwiet kienu jwasslu għal sitwazzjonijiet ta' tensjoni li waslu biex il-gvern iwaqqaf din id-drawwa għal kollox. Is-sibt filgħaxija jintlaħaq il-qofol tal-festi tal-Karnival. Din is-sena għall-ewwel darba wkoll iċ-ċelebrazzjonijiet se jkomplu bla waqfien matul il-lejl. Dakinhar ukoll il-pubbliku huwa mistieden għall-ispettakli li se jkunu b'xejn kif ukoll għal prinjolata enormi li se tinħadem u titwaqqaf fi Pjazza San Giorgio. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera qal li din is-sena hemm allokat 60,000 euro iktar milli kien investit mill-amministrazzjoni preċedenti biex il-Karnival tal-Belt ikun verament karnival li jpoġġi l-Belt fuq il-mappa kulturali. Huwa ħabbar li l-prezzijiet tal-biljetti se jorħsu biex ikunu iktar aċċessibbli għan-nies. Fost l-inizjattivi ġodda l-Karnival ta' din is-sena se jkun hemm il-People's Choice Award li se jintgħażel bit-televoting. Il-Grand Defilé se tibqa' ssir fi Triq Sant'Anna l-Florjana. Il-Karnival ta' Malta huwa organizzat mill-Kumitat tal-Karnival ta' Malta bl-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti. L-attivitajiet jibdew fit-28 ta' Frar u jispiċċaw fl-4 ta' Marzu. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti Albert Marshall.